Marzu nkunu nistgħu nibdew mixi lura lejn ir-ritorn għan-normalità. 1916 każ ġdid fl-ewwel ġimgħa ta' Marzu u total ta' 24,298 każ fost popolazzjoni ta' nofs miljun persuna feluq is-sena minn meta l-pandemija faqqet f'pajjiżna. Dan wara li fl-aħħar 24 siegħa kienu rreġistrati 182 każ ġdid. Fuq Facebook il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar ukoll il-5 persuni oħrajn tilfu ħajjithom kawża tal-COVID-19. Raġel ta' 51 sena f'residenza privata, 3 irġiel ta' 50, 78 u 95 sena kif ukoll mara ta' 63 sena, il-koll waqt li kienu rikoverati fl-isptar Mater Dei. Bekk it-total ta' fatalitajiet f'pajjiżna s'issa jammontaw għal 334 fil-waqt li fl-aħħar sigħat 258 persuna oħra fortunatament fihom il-virus. Bekk il-każi attivi ammontaw għal 3322. Dan meta sal-jum tas-Sibt l-ammont ta' persuni li nataw iż-żewġ dożi tal-vaċċin jammonta għal 32,420. Kien propju s-Sibt 7 ta' Marzu tas-sena li għaddiet meta pajjiżna rreġistra l-ewwel każ ta' COVID-19 tifla Taljana ta' 12-il sena. Fi żmien ftit xhur il-pandemija f'pajjiżna kienet kważi kontrollata għal kollox, bil-każi attivi saħansitra jinżlu b'mod stabbli għal anqas minn 10. Iżda minkejja twissijiet kontinwi mill-esperti mediċi biex il-Gvern ma jaġġilx fit-tnaqqis tar-restrizzjonijiet ħalli s-sitwazzjoni tibqa' taħt kontroll, il-Prim Ministru Robert Abela xorta kien iddeċieda li jiftaħ l-ajruport u l-portijiet għax-xhur tas-sajf. Barra minn hekk fl-istess żmien ukoll Abela kien ħabbar li l-Gvern kien ser jagħti amnestija lil dawk li fix-xhur ta' qabel kienu ġew immultati għax ma bdewx l-avviżi legali. Deċiżjonijiet li waslu biex fi ftit jiem pajjiżna reġa' mtela bil-virus filwaqt li l-ammonti ta' każi pożittivi u fatalitajiet splodew il fuq. Deċiżjonijiet li għalihom il-poplu għadu qed iħallas sallum il-ġurnata bit-telfin tal-ħajjiet u b'aktar restrizzjonijiet issa li rġajna ninsabu l-bogħod ħafna milli naraw xi ftit dawl fil-kontroll tas-sitwazzjoni.